Ġie introdott kors ġdid dwar il-kultura u l-lingwa Maltija għal ħaddiema minn pajjiżi terzi li diġà jinsabu fostna. Il-kors jista' jiġi offrut mill-istituzzjonijiet edukattivi liċenzjati kollha Maltin li huma liċenzjati u l-applikanti jridu japplikaw għalih mill-website tal-Aġenzija Identità. Il-kors li hu mandatorju u jinkludi wkoll eżami se jagħmilha possibbli li dawk minn pajjiżi terzi li qed jaħdmu f'pajjiżna jingħataw tiġdid ta' permessi twal. Dan jista' jsir biss kemm il-darba l-persuna tkun diġà imħarġa titħarreġ waqt li tkun hawn jew wara li twettaq b'suċċess dan il-kors u tgħaddi mill-eżami. Din il-miżura kienet ħabbret fit-tnedija tal-Malta Labour Migration Policy li lan tagħha hu li ddaħħal ukoll stabbiltà fis-suq tax-xogħol biex dawk li jkunu tħarġu u talmu dwar pajjiżna jikkontribwixxu aktar ekonomikament. Ħaddiem li jinsab fir-ruoli meqjusin fl-inqas livell ta' ħiliet irid jagħmel dan il-programm li jkopri oqsma bħall-kultura, it-tradizzjonijiet Maltin, il-parteċipazzjoni ċivika, il-kuxjenza legali, l-iżvilupp personali u professjonali u t-tagħlim tal-lingwa Maltija u l-Ingliż. Dan fil-waqt li jekk l-impjieku meqjus tal-ogħla livell l-estensjoni ta' sentejn tingħata fuq bażi ta' taħriġ. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Bajrin Kamilleri spjega li persuni barranin li jiġu jaħdmu f'pajjiżna għandhom l-obbligu li jadattaw għal dak kollu li hu Malti u mhux bil-kontra. Istituzzjonijiet edukattivi liċenzjati li jixtiequ joffru dan il-kors jeħtieġ jinfurmaw lil Jobs Plus billi jibgħatu email fuq qa.jobsplus@gov.mt.